Ruslana Grima hija tfajla ta' 17-il sena li ilha tipprattika l-bowling b'mod professjonali għal madwar 6 snin. Riċentament hija rebħet il-Gold Cup fil-bowling. Li Ruslana ltqajna magħha waqt li kienet qed titħarreġ hija esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li mhux biss rebħet dan il-premju, imma hija l-iżgħar mara li rebħet dan il-premju. Ruslana spjegatilna l-impenn li involvi dan l-isport. Nasolu dedikazzjoni għall-isport, niġu kuljum nittrenjaw. U li rbaħt il-Gold Cup għalija jfisser illi x-xogħol kollu li qed nagħmel qed iġib ir-riżultati tiegħu. Qaltilna wkoll x'inhuma l-aspirazzjonijiet tagħha fejn jidħol dan l-isport. Sejra li YC f'Settembru li ġej u nixtieq li nġib xi medalji u nuri għal Malta. Kif ukoll fil-futur nixtieq nikkompeti wkoll barra minn Malta, kif ukoll lokali u nġib xi nuri wkoll. Nixtieq personalment nagħmel 300 game li hija l-perfect game, kif ukoll nitjieb iżjed fil-logħba tiegħi. Tkellimna wkoll mal-coach tagħha Mark Spiteri li fissrilna x'jirrikjedi biex wieħed jipprattika dan l-isport b'mod professjonali. Il-teknikalità tal-logħba, x'tip ta' blalen ħatuża, kif sa nattakkaw il-pattern li hemm. Mek jirrikjedi ħafna training, ħafna repetition u accuracy kbira, għax fuq kollox huwa sport ta' targeting. Ruslana u l-coach tagħha Mark appellaw biex aktar nies b'mod partikolari żgħażagħ iżommu ruhom attivi bli jipprattikaw xi sport. Għal dawk iż-żgħażagħ li qegħdin jippratikaw xi sport, taqtgħux qalbhom għax il-ħajja fil-ħajja kulħadd ifalli xi darba. Jien uħobb ngħid illi meta tfalli vera, meta tieqaf tipprova. Ħudu l-isport, ħuduh b'serjetà u jistwilkom għal ħajjitkom kollha.